Il-mexej Laburista Joseph Muscat qal li l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea s'issa ma rnexxilhomx jagħtu direzzjoni u viżjoni lill-ekonomija Ewropea. Dal-perjodu hemm bżonn ngħid jien azzjoni deċiżiva min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Illi s'issa t-tmexxija konservattiva tal-Unjoni Ewropea kellha summit ta' emerġenza wieħed wara l-ieħor u għadha ma rnexxilix tagħti direzzjoni u tagħti viżjoni li s-swieq jemnuha. Refera l-qasam finanzjarju u ekonomiku ta' pajjiżna qal li mhux ġejjin sinjali tajba u l-Gvern Nazzjonalista li mexxa l-pajjiż għal 24 sena huwa responsabbli ta' dan. Lorenz Gonzi u Tonio Fenech kemm il-darba wrew li ma jafux x'qed jagħmlu. Naħseb li pajjiż għandu bżonn tmexxija ekonomika soda u lesti bla dubju aħna bħala Partit Laburista li nagħtuha b'responsabilità Ewropea mingħajr ma nkunu populisti billi nifhmu r-responsabiltajiet tagħna billi nafu li jkun hemm għażliet diffiċli li nkunu rridu nagħmlu imma li l-għażliet naraw li l-peace ma jkomplix jerfaħhom il-poplu imma li jsiru b'ġustizzja soċjali. Semma sidiet imħabbra fl-aħħarien fil-prezzijiet tal-fuel u qal li dan huwa peace ieħor li għal darba oħra l-Gvern ta' Lorenz Gonzi għażel li għandu jitfa' fuq il-familji żgħar, fuq il-middle class u fuq is-self-employed. Tkellem ukoll fuq il-qasam tal-pensjonijiet u semma kif fil-waqt li l-Prim Ministru fil-Parlament ċaħat li kien aċċetta li l-età terġa' togħla din il-ġimgħa David Spiteri Ġinġel ikkonferma kollox. Iżda Lorenz Gonzi ma jridx jammetti l-pjani tiegħu għal wara l-elezzjoni ġenerali għal Joseph Muscat. Kif ma jridx jgħid li qed iħares lejn kura tas-saħħa bi ħlas minkejja li kixfu l-ġimgħa li għaddiet is-CEO tal-Mater Dei li nħatar mill-Gvern ftit tal-ġimgħa ilu.